ċifri ippubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika għal-Jum Dinji tal-Popolazzjoni juru kif il-popolazzjoni ta' Malta Għawdex żdiedet bi kważi 100,000 persuna f'inqas minn 10 snin. Dan meta l-popolazzjoni bejn l-2012 u l-2021 telet minn 422,509 għal 520,971 u bekk pajjiżna ra żieda totali ta' 98,462 persuna. Din l-istatistika tal-NSO tfisser li fl-2021 il-Gżejjer Maltin irreġistraw l-ogħla numru ta' popolazzjoni fl-istorja. Interessanti l-fatt li fl-aħħar sena f'pajjiżna twildu 4,395 persuna filwaqt li mietu 4,163. Din iż-żieda naturali fil-popolazzjoni kienet ta' 232, l-inqas żieda naturali fl-aħħar 10 snin. Dan fil-waqt li l-ikbar żieda ta' dan it-tip kienet reġistrata fl-2016 meta d-differenza bejn twelid u mwiet kienet ta' 1,134. Madankollu Malta għandha l-inqas rata ta' fertilità fl-Unjoni Ewropea. Id-dejta tal-NSO turi kif fl-2021 minn barra minn xtutna daħlu 18,148 persuna filwaqt li telqu minn Malta 13,509. Dan ifisser żieda ta' 4,639 fl-2021, żieda mis-sena ta' qabel iżda ferm inqas miċ-ċifra reġistrata fl-2019 fejn il-persuni li ġew jgħixu f'pajjiżna kienu 20,343 iktar minn dawk li telqu. Bejn l-2009 u l-2021 in-numru ta' ħaddiema barranin f'Malta u f'Għawdex tela minn 9,500 għal kważi 80,000 filwaqt li issa l-popolazzjoni ta' pajjiżna qabżet nofs miljun, l-ammont ta' barranin li jgħixu fuq il-gżejjer tagħna jammontaw għal 20% ta' din iċ-ċifra u għalhekk issa qabżu l-100,000.